Mill-aħħar ta' Jannar li ġej, il-klijenti tal-Bank of Valletta mhux se jkunu jistgħu jibqgħu jiġbdu flus minn ATMs tal-HSBC u viċe-versa għall-klijenti tal-HSBC jekk mhux bi ħlas addizzjonali. Permezz ta' arranġament bejn iż-żewġ banek, sallum klijenti tal-Bank of Valletta u tal-HSBC setgħu jiġbdu flushom mill-ATMs taż-żewġ banek bla ma jħallsu ċenteżmu żejjed. Iżda dak li qabel klijenti tal-Bank of Valletta u HSBC kienu jagħmlu bla xkil żejjed mhux se jibqa' possibbli permezz tad-direttiva tal-Unjoni Ewropea magħrufa bħala PSD2. B'din id-direttiva, il-klijenti tal-Bank HSBC mhux se jkunu jistgħu jagħmlu iktar użu mill-kard tal-Quickcash u minflok se tingħatalhom VISA Electron li hi kard ta' debitu internazzjonali. One Use huwa format li ħlas addizzjonali li klijenti tal-HSBC u tal-Bank of Valletta se jħallsu meta jiġbdu flus minn ATMs ta' xulxin huwa ta' €2.33 flimkien ma' ħlas żejjed ta' 40 ċenteżmu għal kull €100 miġbuda. Kelliem mal-HSBC li ma xtaqx jibgħat rappreżentant tal-bank biex jiġi intervistat għax qal li mhix il-prassi tal-bank li jagħmel dan, spjega permezz ta' stqarrija mibgħuta b'email li l-Quickcash cards qed jinbidlu gradwalment. Żied jgħid li sakemm jinbidlu l-cards tal-klijenti kollha, il-Quickcash cards se tibqa' tintuża fl-ATMs tal-HSBC. Chris De Gabriele, uffiċjal tal-Bank of Valletta, responsabbli mill-cards tal-bank, spjega li l-klijenti tal-bank sibqgħu jinqdew minn numru sowt ATMs li l-bank għandu mferxin f'diversi ferat u postijiet. Il-klijenti tal-Bank of Valletta li għandhom il-Cashlink card jistgħu jibqgħu jużaw il-kard tagħhom b'mod regolari kif dejjem għamlu bħallum sal-lum fil-netwerk estensiva ta' 95 ATM li għandu l-Bank of Valletta kif ukoll fil-ħwienet kollha illi fihom jiġu aċċettati il-Cashlink cards. Intant klijenti tal-bank APS u li huma fil-possess ta' Premier Card se jkunu jistgħu jibqgħu jiġbdu flus minn ATMs tal-Bank of Valletta mingħajr ħlas żejjed permezz ta' ftehim li għadu fis-seħħ bejn iż-żewġ banek.